Biki Taffer imħallat ma' vjaġġ ta' uġieħ u sakrifiċċju kemm il-gradwati u anke mill-familjari tagħhom li fl-aħħar wara snin ta' dipendenza fuq droga u snin oħra jiġġilduha ħarġu rebbieħa. Id-direttur ta' Caritas Malta Anthony Gatt tkellem dwar is-sinifikat ta' din il-ġurnata. Huwa ferħ kbir u tara l-familji li jkunu għaddew minn ħafna tbatija, ħafna insigurezza, għandek uħud minnhom mill-persuni gradwaw llum kienu fuq is-sodda tal-mewt ġieli iktar minn darba. Allura għal-familja li jisu laqgħu it-tifel tagħhom, it-tifla tagħhom, ir-raġel, il-mara tagħhom, jisu jkunu reġgħu twildu mill-ġdid. Fil-fatt uħud minnhom jgħidulna għandna żewġ birthdays, il-birthday ta' meta twilit u l-birthday ta' meta rnexxieli ninqala mid-droga. F'mument simboliku s-siġġu battal kien riservat għal Dun Viktor Grek, simbolu tal-preżenza spiritwali tiegħu fost dawk li dejjem ħabb u serva. Preżenti wkoll ċerimonja l-Arċisqof Charles Xikluna li qal graduazzjoni mhijiex biss it-tmiem ta' vjaġġ ibes imma l-bidu ta' ħajja ġdida. Qal li 23 gradwat jagħtu lezzjoni ta' kuraġġ u perseveranza. Il-President Miriam Spiteri de Bono tkellmet dwar il-qawwa tal-umanità meta l-komunità taħdem flimkien. Qalet li bħala pajjiż għandna dmir li nibnu soċjetà li tagħti ċans ġdid lil min hu lest jagħmel il-bidla. Fl-2024, 930 persuna l-familji tagħhom fittxew l-għajnuna ta' Caritas minħabba problemi relatati ma' droga. Minnhom 236 daħlu fi programm residenzjali fil-waqt li aktar minn 180 ruħ jattendu gruppi ta' support kull ġimgħa. Biex tajn il kull min iħabtilha l-bieba, Caritas tħaddem 132 persuna li 33 minnhom kellhom huma stess esperjenza ta' dipendenza fuq droga. Apparti hekk, Caritas għandha madwar 150 volontier.